F26 xahar li fih ingħata l-Covid Weight Supplement b'kollox ingħataw aktar minn 27 miljun euro f'għajnuna bil-Malt Enterprise tamministra madwar 7 miljun euro fil-ġimgħa. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru responsabbli mill-intrapriża Mirjam Dalli li qalet ukoll li din l-iskema se tiġi estiża x-xahar ta' Mejju sabiex imbagħad titwaqqaf fl-aħħar tax-xahar. Quddiem diversi rappreżentanti minn sħab soċjali differenti, il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia ta' rendikont tal-amministrazzjoni ta' flus bħala parti minn din l-iskema. Farrugia rrimarka kif mill-Covid Weight Supplement gawdew 120,000 impjegati u persuna. Fil-fatt 71% minn dawn kienu impjegati ta' kumpaniji, 25% kienu persuni li jaħdmu għal rashom, filwaqt li 4% kienu persuni li jaħdmu f'organizzazzjonijiet volontarji u kooperattivi fost oħrajn. Mis-somma ta' aktar minn 27 miljun euro li ħarġu bħala parti mill-Covid Weight Supplement, 75% jew madwar 531 miljun euro ħaduhom kumpaniji, 20% jew 143 miljun euro ħaduhom persuni li jaħdmu għal rashom, filwaqt li 5% li huma ekwivalenti għal 31 miljun euro ħaduhom organizzazzjonijiet volontarji u kooperattivi fost oħrajn. Gert Farrugia ta' rendu kont ukoll tas-setturi li l-aktar ibbenefikaw mill-Covid Weight Supplement. 30% ta' dawk 720 miljun marru għal qasam ta' turizmu. Imma mbagħad ovvjament kien hemm is-settur tal-ħwienet, tal-merċa tal-ħwienet kollha li għal perjodi ta' żmien kienu magħluqin jew inkella kellhom joperaw b'ċertu restrizzjonijiet. Dak kienet eżatt wara dak li għandu x'jaqsam ma' turizmu. Mbagħad kellek setturi oħrajn. Tajjeb wieħed isemmi il-manifattura illi intlaqtet ukoll waqt il-pandemija u anke setturi oħrajn bħall-arti, il-kultura u l-isport illi jimxu b'mod professjonali u allura hemm il-pagi u anke hemmhekk kien settur illi assistejna. Intant fakkar ukoll kif il-Covid Weight Supplement ma kienx l-unika assistenza li ngħatat tul il-pandemija. Gert Farrugia ta' rendikont ta' nfiq fuq skemi oħra tal-Malt Enterprise. Dawn jinkludu l-iskema ta' sussidju tal-kera li fiha ntefqu 13 miljun euro, l-iskema ta' refużjoni fuq il-kontijiet tad-dawl li fiha ntefqu 7 miljun euro, l-iskema tal-lif tal-kwarantina li fiha ntefqu 11 miljun euro u l-iskema tat-teleworking li fiha ntefqu aktar minn miljun euro. B'kollox din l-għajnuna flimkien ma' dik tal-Covid Weight Supplement tammonta għal total ta' 755 miljun euro. Min-naħa tagħha l-Ministru responsabbli mill-intrapriża Mirjam Dalli irringrazzjat lil ħaddiema kollha involuti fl-amministrazzjoni ta' din l-għajnuna, fakret li din l-għajnuna waslet biex illum f'pajjiżna għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja bi prospetti ekonomiċi mill-aqwa. Il-miżuri tal-Covid qed jiġu rilaxxati, dan qed jagħtu wkoll nifs ġdid lin-negozji f'pajjiżna. U flimkien ma' diskussjonijiet li kellna flimkien mal-stakeholders u anke mal-unions rajna li nistgħu inkomplu nestendu l-Covid Weight Supplement għall-aħħar darba fil-forma kif sal-aħħar ta' Mejju għaliex imbagħad qegħdin naraw li minn Mejju l qudiem l-irkupru tal-ekonomija tagħna ser jibqa' għaddej b'ritmu tajjeb ħafna.